Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. For the love of food, Golden Drop. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Da Vinci, prodott bnin u ġenwin. Point. Life flows on. Merħba f'Isqallija, il-gżira fejn l-istorja tiltaqa' mal-ħajja moderna. Illum ħanħodkom fuq vjaġġ miegħi, vjaġġ li ser insuq u naqra mhux ħażin, vjaġġ xeniku li ser nitilqu mill-port ta' Pozzallo u ser insuqu lejn il-qalba ta' Isqallija. Id-destinazzjoni finali tagħna ser tkun Pjazza Armerina. It-triq ser ittina l-possibilità li nagħmlu waqfiet fl-iktar bliet ikoniċi ta' Isqallija fosthom Modica, Caltagirone u Ragusa. Biex imbagħad id-destinazzjoni finali tagħna tkun belt mimlija storja u magħrufa għal mużajk, Pjazza Armerina. Illum għandna triq twila qudiemna, hekk kif ser nivvjaġġa minn Pozzallo fin-nofsinhar ta' Isqallija sal-belt storika ta' Pjazza Armerina. Imma l-mawra tiegħi mhux ser tkun biss sewqan, ser inkun qiegħed nagħmel waqfiet f'xi wħud mill-aktar bliet affaxxinanti ta' Isqallija tul it-triq tiegħi. Kull belt b'seħer uniku tagħha. L-ewwel destinazzjoni tagħna hija Modica, famuża għall-arkitettura barokka tagħha u ċ-ċikkulata bi produzzjoni tradizzjonali. Is-sewqan minn Pozzallo għal Modica jieħu biss 45 minuta. Mill-widin ta' Modica darba kienu jgħaddu xmajjar, indawrin bil-bini. Iżda wara għarar kbir fl-1902 dawn ix-xmajjar ġew mottijin. It-triq prinċipali ta' Modica, Corso Umberto I, issegwi l-andament ta' wieħed minn dawn ix-xmajjar fil-wied tal-punent ta' Modica Alta. Illum l-iktar parti traffikuża tal-belt tinsab fejn jiltaqgħu iż-żewġ widien, fejn Corso Umberto jinfetaħ fi Pjazza Municipio, massa minn torri tal-arloġġ fuq għolja tas-seklu 18. Din il-parti t'isfel ta' Modica taf tkun kaotika minħabba traffiku u l-ħajja vibranti. Jekk hemm il-darba taqbad it-telat il fuq u mbagħad issib ruħek fi kwartier medjevali antik Siċiljana. Xi partijiet mill-belt il-qadima għadhom iżommu s-seħer ta' raħal Sqalli li jżomm l-awtentiċità tiegħu matul iż-żmien. Xi partijiet ġew rinovati u restawrati. It-toroq dojoq, sqaqien u turġin żgħar u qniepel fl-isfond jagħtu karattru mill-iktar awtentiku Siċiljan lil din il-belt. Nitlaq minn Modica u nkompli nsuq il-fuq lejn Ragusa, belt maqsuma f'żewġ partijiet. Il-belt ta' fuq, il-moderna, u Ragusa ebla, il-belt storika t'isfel, mimlija toroq sbieħ u seħer tad-dinja tal-qedem. Ragusa ibla, il-parti antika ta' Ragusa, ittik sensazzjoni li waqaf jiċċaqlaq il-ħin bisqaqin dojoq mill-isbaħ pjazzett storiċi bini majestus. Din il-belt antika hija l-veru qalb storika ta' Isqallija tħabbat. Sfortunatament illum mhux ser ikolli ċans nieqaf Ragusa u lanqas Ragusa ibla għax it-triq qed turini l żar ngħaddi minn taħt, però kull darba li nitkellem fuq Ragusa dejjem niftakar fl-esperjenza li kelli f'din il-belt tant sabiħa waqt l-ewwel edizzjoni ta' Knockabout Sicilia flimkien ma' Med Black. Ragusa ibla, belt barokka b'labirint ta' toroq dojoq mill-iktar affaxxinanti u wirt kulturali mill-iktar sinjur. Destinazzjoni turistika popolari immens. Fatt interessanti dwar Ragusa ibla huwa li din il-belt inqerdet fil-biċċa l-kbira tagħha b'terremot fl-1693 u sussegwentement inbniet mill-ġdid fl-istil li għandna llum, l-istil barokk, biex illum is-Siċiljani għandhom wirt arkitettoniku notevoli. Illum Ragusa ibla hija ċċelebrata għal karattru storiku li tant ġie preservat tajjeb u hija sit ta' wirt dinji tal-UNESCO.
Knockabout jirringrazzja lil Side over the seas with Virtu Ferries. Hekk kif ħankomplu nsuq għad-destinazzjoni finali tagħna Pjazza Armerina, iddeċidejt li nieqaf Caltagirone, belt Siċiljana magħrufa għaċ-ċeramika kolorita kif ukoll għal taraġġ ikoniku imżejjen b'ħafna ċeramika. Caltagirone minn Ragusa qiegħda madwar siegħa bogħod sewqan triq mill-isbaħ li tieħdok fuq għoljiet fejn taħtek tkun tista' tara verament il-pajsaġġ rurali pittoresk Siċiljan. Caltagirone, il-ġojjel kaledoskopiku tal-Mediterran, belt fost l-għoljiet, b'xenarju vibranti ta' kuluri, kultura u ċeramika. Hawnhekk it-toroq imżejna b'madum ikkulurit xogħol idejn l-artiġġana. Madum li jirrakkonta l-istorja. Meta tkun Caltagirone ma tistax ma żżurx Scala di Santa Maria del Monte, taraġġ uniku fid-dinja, mimli sfumaturi, u maduma ħdej maduma jinħoloq disinn ferm speċjali li jirrifletti sekli ta' tradizzjoni. Passiġġata fil-qalba ta' Caltagirone faċilment titqabbel ma' passiġġata f'gallerija tal-arti. Caltagirone hija magħrufa mad-dinja kollha għaċ-ċeramika tagħha, tradizzjoni li tmur lura għal aktar minn 1000 sena. L-artisti tal-belt ipperfezzjonaw is-sena billi jużaw tafal lokali mill-għoljiet tal-madwar biex joħolqu fuħħar vibranti u miżbuħ skont it-tradizzjoni bl-idejn. Il-kuluri distintivi blu, isfar u aħmar jirriflettu żbuħija naturali ta' sqallija. Kull biċċa ċeramika hija maħduma b'mod mitikolus, ħafna drabi turi modelli u xeni ispirati mill-istorja u l-folklor tal-gżira. Moddija minn ġenerazzjoni għall-oħra, il-produzzjoni ta' ċeramika hawnhekk mhix biss forma ta' arti, però huwa mod ta' għajxien li jirrappreżenta t-teknika u t-tradizzjoni ta' sekli sħaħ biex jagħmlu il-fuħħar ta' Caltagirone tas-sew uniku. Id-destinazzjoni finali tiegħi hija Pjazza Armerina. Mill-eruq antiki tagħha sa tradizzjonijiet vibranti li għadek tista' tgħixhom sal-lum il-ġurnata. Pjazza Armerina hija tifkira tal-istorja għanja tagħha u żbuħija eterna tal-gżira ta' Sqallija. Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. If it's bacon, it's Fior di Vita. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Da Vinci, prodott bnin u ġenwin. Point. Life flows on. Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Da Vinci, prodott bnin u ġenwin. Point. Life flows on. Din il-parti t'isfel ta' modika taf tkun kaotika minħabba traffiku u l-ħajja vibranti. Jekk kemm il-darba taqbad it-telat il fuq u mbagħad issib ruħek fi kwartier medjevali antik Siċiljana.
Ragusa ibla il-parti antika ta' Ragusa ittik sensazzjoni li waqaf jiċċaqlaq il-ħin bisqa' indojoq mill-isbaħ pjazzett storiċi bini majestus. Caltagirone, il-ġojjel kaledoskopiku tal-Mediterran, belt fost l-oljiet, b'xenarju vibranti ta' kuluri, kultura u ċeramika. Wara li tlaqt minn Caltagirone, it-triq issir aktar remota u d-dera tal-pajsaġġ tinfetaħ. Hekk kif insuq aktar fil-fond fil-qalba ta' Sqallija tista' tħoss is-serenità u t-tranquillità tal-kampanja. Il-vjaġġ minn Caltagirone sa Pjazza Armerina jieħu ftit aktar minn siegħa u joffri veduti mill-isbaħ tal-oljiet u pjanuri miftuħa wiesa' tul it-triq. Din il-medda ta' triq faċilment niddeskrivija bħala ħarba tranquilla mill-bliet kostali biżla. Id-destinazzjoni finali tiegħi hija Pjazza Armerina. Is-sewqan fi Sqallija huwa mill-iktar pjaċevoli jekk kif ix-xenarju panoramiku madwarek jinbidel ma' kull mil lis-suq. Waqt li qiegħed is-suq, il-panorama ta' taħtek dejjem tfakrek fi żbuħija naturali li Sqallija taf toffri, żbuħija naturali mhux mit-tifsa. Merħba fi Pjazza Armerina, belt famuża għall-istorja rikka tagħha, mużajk mill-isbaħ Ruman u kultura vibranti. Din il-belt toffri xi ħaġa speċjali għal kull vjaġġatur. Mibnija fil-perjodu Norman, Pjazza Armerina tiftaħar bir-rikkezza ta' storja. Fiċ-ċentru ta' Pjazza Armerina hawn il-katedral, bil-kupla barokka li tiddomina l-orizzont. Is-seħer medjevali tal-belt jista' jinħass hekk kif tippassiġġa tul it-toroq ta' dan il-borgo, fejn l-arkitettura tirrakkonta stejjer ta' sekli li għaddew. Waħed mill-punti ewlenin hawnhekk huwa dan il-katedral. Katedral mill-iktar majestuż bil-kopla enormi u dettall arkitettoniku barokk li jistidnuk biex tieqaf u tammirhom. Mill-eruq antiki tagħha sa tradizzjonijiet vibranti li għadek tista' tgħixhom sal-lum il-ġurnata. Pjazza Armerina hija tifkira tal-istorja għanja tagħha u żbuħija eterna tal-gżira ta' Sqallija. Drajf qasira miċ-ċentru tal-belt iwasslek għal Villa Romana del Casale, famuża mad-dinja kollha. Din il-Villa Romana hija sit tal-wirt dinji tal-UNESCO. Hija dar għal xi wħud mill-aktar mużajk preservat tajjeb fid-dinja. Dan il-mużajk juri minn xeni ta' kaċċa għal rappreżentazzjonijiet tal-ħajja Rumana ta' kuljum. Dan il-mużajk joffri ħarsa lejn l-arti u l-kultura tal-qedem u l-kapaċitajiet tal-artiġġana li kienu jiddominaw. Dan il-meravilja ta' mużajk faċli iħallik bla kliem. Għax jimpressjonak. Timpressjonak ukoll il-ħila u l-paċenzja tal-artisti tal-era Rumana li rnexxilhom joħolqu xeni daqshekk komplessi. Uħud minn dan il-mużajk joħodna lura għas-seklu 4 wara Kristu. Villa Romana del Casale kienet residenza rumana lussuża li turi l-oppulenza. Il-mużajk prestiġjuż jiżvelaw il-ħajja ta' kuljum b'annimali eżotiċi bħal il-juni, ċrif u l-junfanti, b'xeni tal-kaċċa u juru il-faxxinu tar-Rumani fin-natura. Dawn ix-xogħlijiet tal-arti jiċċelebraw ir-rikkezza tal-villa.
Il-preżenza ta' dawn l-annimali mhux biss tenfasizza r-rikkezza kulturali tal-villa, iżda tirrifletti wkoll il-kummerċ estensiv u l-fawna selvaġġa tal-era. Ħamorru għal-waqfa żejra ta' riklami sa dan it-tant jinħansuq lura l-Pjazza Garibaldi, l-pjazza prinċipali ta' Pjazza Armerina sabiex inkompli nesplora din il-belt meraviljuża. Knockabout jirringrazzja lil Side over the seas with fear to ferries. L-ebda żjara fi Pjazza Armerina ma tkun kompluta jekk ma tesperjenzax il-kċina li din il-belt kapaċi toffri minn pjatti tipikament Siċiljani għal ġobon u imbejjed lokali u xi tgħidli għal naqra pizza tajba. Issemmu li xejn, imma l-aħjar mod biex ittemm ġurnata ta' esplorazzjoni Pjazza Armerina hija porzjon ta' pizza delizzjuża. Pjazza Armerina mhix biss magħrufa għall-istorja rikka u l-mużajk, però hija belt fejn ix-xena tal-ikel u r-ristoranti tiddi daqskemm tiddi x-xena tal-istorja ta' din il-belt. Minn tomid tradizzjonali Siċiljani għal tomid blaqxa moderna tal-platti klassiċi. Kull gidma tirrakkonta storja. U hawnni tmiem perfett għal ġurnata mill-isbaħ. Kelli ġurnata fi Pjazza Armerina perfetta. Arti, kultura, storja, esperjenzajt minn kollox u ma setax jonqos ikel mill-itjeb. Kemm jekk qed tfittex l-istorja, l-arti, jew inkella sempliċement biex idduq it-tomiet li taf toffri din il-gżira, Pjazza Armerina huwa l-post magħmul għalik. Niltaqgħu għal Knockabout Sicilia li jmiss. Buon appetito! Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. Koliosh authentic Greek yogurt. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Da Vinci, prodott bnin u ġenwin. Each point. Life flows on.